Komplet il-ħidma sabiex isiru iżjed residenzi li integraw numru ta' persuni b'diżabilità fis-soċjetà. Fil-fatt bħalissa għaddej ix-xogħol fuq 3 blokok ta' appartamenti ġodda bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. One Use żar il-bini ta' residenza għall-għajxin indipendenti fil-Qrendi, proġett li qiegħed f'idejn l-Aġenzija Sapport u qed isir b'investiment ta' 830,000 euro. Il-binja ġdida se tkun qed tilqa' fiha 9 residenti li se jgħixu fi 3 appartamenti differenti. Il-Project Manager Christian Borg saħaq kif fil-waqt li x-xogħol tal-kostruzzjoni issa jinsab lest, issa imiss li jibda proċessa biex jitlesta minn kollox. Dan sabiex fl-aħħar tas-sena 2020 l-appartamenti jkunu lesti għal kollox u jkunu jistgħu jilqgħu fihom 9 persuni b'diżabilità u jsiru id-dar permanenti tagħhom. Spjega kif kull appartament fil-binja se jkun fih dak kollu li wieħed għandu bżonn sabiex jgħix komdu. Kull appartament għandu 3 kmamar ta' sodda. Flimkien ma' salot, kxina u kamra tal-ikel, laundry u pantry room. Ovvjament din il-binja wkoll tisservisja il-klijenti u l-istaff basement għal-storage u garax. Rosalie Vella Piscopo kelliema l-Aġenzija Sapport saħqet kif permezz ta' għajnuna mis-Support Workers fl-istess djar il-persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jtejbu l-abiltajiet tagħhom sabiex jgħixu ħajja indipendenti fil-komunità. Id-djar huma intenzjonati li jakkomodaw numru żgħar ta' persuni b'diżabilità sabiex ikun hemm aktar inklużjoni fil-komunità u sens ta' familja fid-dar li jkunu qed jgħixu fiha. B'kollox fid-dar se jkunu qed jaħdmu madwar 22 ħaddiem tal-Aġenzija sabiex jgħinu lil persuni li jqogħdu fl-appartamenti. Isiru wkoll dak li ngħidulu proċess ta' matching fejn persuni b'diżabilità jibdew min-naħa tal-professjonisti tagħna naraw min jista' jgħix flimkien jridu jkunu persuni li jaqblu ovvjament għax diħa tkun id-dar tagħhom full time kif ukoll dwar in-needs tagħhom u l-ħtiġijiet tagħhom biex naraw li ovvjament aħna nilħu l-ħtiġijiet bl-aħjar mod possibbli tagħhom u skont dak li għandhom bżonn. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Anthony Agius De Celis saħaq kif dan il-proġett juri l-impenn li dan il-Gvern għandu sabiex il-persuni b'diżabilità jkunu integrati bil-fatti u bl-aħjar mod fis-soċjetà. Prim Ministru bħala kap tal-Oppożizzjoni kien wiegħed illi kif inkunu fil-Gvern nibnu 10 djar fil-komunità ħalli persuni li jkunu jridu jmorru jagħmlu independent living jistgħu jagħmlu dan mingħajr ma joqogħdu jistennew lil maħbubin tagħhom li ma jkunux jistgħu jibqgħu jieħdu ħsiebhom. Mhux tal-li għamilna 10, tal-li għamilna 12. U għandna kliet oħra tilajn biex inkomplu nagħtu l-faċilità li persuni b'diżabilità imorru jagħmlu independent living. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.